l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Iċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalqormi u Turija kif is-servizzi tas-saħħa qegħdin inkomplu nqarbuhom lejn il-familji. Bil-modernizzar ta' dawn iċ-ċentri tas-saħħa u bil-ftuħ ta' community clinics madwar il-pajjiż qegħdin nagħmlu rivoluzzjoni fil-qasam tal-kura primarja. Għal dan il-Prim Ministru Roberta Bela waqt l-inawgurazzjoni tal-immodernizzar sħiħ taċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalqormi fejn kien akkumpanjat mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela. Dan l-investiment kien jammonta għal madwar 2.8 miljun euro li se jibda joffri aktar servizzi liċ-ċittadini tal-lokal u r-reġjun. Il-Prim Ministru elenka wkoll l-aktar investiment li sar fir-riżorsa primarja, hekk kif il-ħaddiema se jkollhom il-faċilità li jingħataw taħriġ kontinwu. Għalli dan se jkun qed ifisser investiment favur komunitajiet aktar b'saħħithom. Ġie spjegat li f'dan iċ-ċentru mtejjeb mhux biss se tingħata kura primarja, iżda wkoll servizzi speċifiċi fosthom brabta mal-kura tad-dijabete, magna tal-X-ray ta' kwalità ogħla u titjib fl-apparat mediku li ieħor użat. Minbarek dan iċ-ċentru tas-saħħa sar ukoll iżjed aċċessibbli bl-installazzjoni ta' lift u stairlift aktar effiċjenti u siguri. Meta nitħattu dwar komunitajiet b'saħħithom, irridu nitkellmu dwar komunitajiet li s-servizzi ikunu aċċessibbli għan-nies. U hawnhekk ġewwa din il-binja din naraw servizzi speċjalizzati bħal kura għad-dijabete, servizzi ta' saħħa mentali li huma verament viċin il-komunità. U dak li rrid nara fil-komunitajiet tagħna, komunitajiet isbaħ, komunitajiet aktar notfa, b'servizzi mediċi li huma qrib il-residenti, servizzi ta' sigurtà li huma b'saħħithom ukoll, servizzi ta' edukazzjoni li huma b'saħħithom, faċilitajiet sportivi wkoll. Dr. Bela ħabbar li l-Gvern se jkompli investi fis-settur tas-saħħa u fir-riżorsa umana fi żmien li ġej, filwaqt li spjega kif il-ħaddiema fissru li dan l-investiment se jwassal għal kura aħjar tal-pazjenti. Tant professjonisti li qed jagħtu is-servizz tagħhom b'dedikazzjoni. U lillum qalulna issa filwaqt li qabel konna qed nagħtu dak is-servizz b'tant dedikazzjoni ma' minn premises illi kienu jeħtieġu ftit tax-xogħol sew fihom, issa għandna binja li hija state of the art u li lilna se tippermettilna nagħtu s-servizz tagħna b'mod aħjar u li l-pazjent ukoll tagħti fih dik il-fiduċja li se jirċievi servizz aħjar. Il-Prim Ministru qal li dan is-settur inbidel minn wieħed b'lista limitata ta' mediċini għal żieda fil-mediċini fuq il-formularju tal-Gvern minn ċentri tas-saħħa mitluqa għal dawk state of the art, minn servizzi li sta jirċievi biss mill-Isptar Mater Dei għal servizzi tefa' ta' ġebla l bot minn darek, community clinics ġodda madwar il-pajjiż u servizzi ġodda fil-komunità marbuta mas-saħħa mentali. Il-Prim Ministru konkluda li dan kollu qed isir għax pajjiżna hu b'saħħtu u kapaċi jsostni l-investiment. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bela qal kif permezz ta' rinnovar li sar fiċ-ċentru tas-saħħa f'Ħalqormi, issa se jkunu qed jiġu offruti xejn inqas minn 23 servizz tal-ogħla livell għan-nies li jgħixu f'Ħalqormi u l-madwar. Nixtiequ li l-kura tas-saħħa nkomplu niddemokratizzawha, ġifieri kif qal il-Prim Ministru inwassluha fil-komunitajiet. Irridu li dak ikun il-pilastru tas-saħħa tagħna li jingħaqad imbagħad ma' kullana ta' servizzi oħra sekondarji u terzjarji biex kull ma jmur l-antana u l-intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-persuni u ovvjament kif qal il-Prim Ministru ta' min jieħu siebhom. Il-programm ta' modernizzazzjoni u titjib fil-kura tas-saħħa primarja u l-kliniċi fil-komunità u appoġġjat mill-lotja ta' 10 miljun euro mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm is-Sindku ta' Ħalqormi Joseph Mażini Vento u l-Kap Eżekuttiv tal-Kura Primarja Rosen Camilleri.